ما تمشيني الكلمة تمليني بالفعل. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. U tieżis kemm xi ħaġa sabiħa li ninġabru flimkien illum mhux biss f'jum il-mulej biex niċċelebraw il-qawmin tiegħu u l-qawmin tagħna imma wkoll illum inġbarna biex nitolbu għal għawdex tagħna, l-gżira tagħna, il-jum tagħna. Għawdex mhux biss il-gżira, l-ġebel, iva u dak ukoll. Imma fuq kollox huwa aħna, kull wieħed u kull waħda minna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw kif jixraq din il-laqgħa tagħna mal-mulej biex nitolbuh għalina ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fi-skiet ta' qalbna nitolbuh ikollu ħnina minna. Nitolbu maħfra fl-imkien, nistqar l-Alla li jista' kollox u li l-komħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt tmirijieti, ħtijatijaj, bl-ikbar ħtijatijaj. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġel, għad-dissin kollha u li l-komħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħenna li jiena Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Christe Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, kattar fina l-fidi, t-tama u l-imħabba. U għamel li nħobbu l-kwandamenti tiegħek biex ikun jistħoq ilna dak li twedna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' bin Sirak u l-milej u imħallef u ma jħares lejn il-bġieħ. Ma joqgħodx iħares lejn ġwieġ dak li jkun b'dannu tal-fqir u jagħti widin għat-talba tal-makus. Ma jalaqx bidnejh għat-talba bil-ħniena tal-irtin jew tal-armla li tibki b'xortija. Min jaqdi mill-qalb lill-Alla jintlaqa u t-talba tiegħu titla' molola isħab. It-talba tal-lum li tinfid isħab u ma taqgħodx bi kwieta qabel tasal rib il-mulej u ma taqafx qabel mal-għoli jagħti widin u jagħti raġun mill-ġusti u jagħmel ħaq il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali. Dan il-tqajjar sejjaħ u l-mulej semgħu. Kull ħin imbierik il-mulej, tifħiru dejjem fuq fommi, bil-mulej tiftaħar ruħi, jisemgħu l-fqajrin u jifirħu. Il-ħarsa tal-mulej fuq il-ħżiena biex jeqbid minn fuq l-art tifkirithom. Jgħidu l-ġusti għall-għajnuna u l-mulej jismagħhom, midwejjaq kollha tagħhom jaħlishom. Dan il-fqajjar sejjaħ u l-mulej jistema'. Rib il-mulej lejn dawk qalbu maqsuma, jgħin il-dawk bruħhom mifnija. Jifdi l-mulej il-ħajja tal-qaddejja tiegħu, kull min jisken fih ma jkollux xi patti. Dan il-fqajjar jistema'. It-tieni qari. Qari mit-tinitra ta' San Pawl Apostlu lil Timotju. Aziz, demmi ġam xerret sakrifiċċju u żmien it-tluq tiegħi wasal. Tqabadt it-taqbida tajba, temmejt il-ġirja, ħarist il-fidi. Mill-bqija hemm merfaw għalija il-kuruna tal-ġustizzja li bija f'dak il-jum iħallasni l-mulej li mħallef ġust. U mhux li biss imma wkoll il dawk kollha li jkunu għexu fl-imħabba tad-dera tiegħu. Fl-ewwel diviża tiegħi ħadd ma kien miegħi, kulħadd ħallini, jalla ma jkunx madud kontrikom. Imma l-mulej waqaf miegħi u tani l-qawwa biex bis-saħħa tiegħi il-kelma tixxandar sal-aħħar u l-ġnus kollha jisimgħuha. Hekk jien sfajt meħlus minn ħalq lill-jum. Il-mulej jeħlisni minn kull deni u jħarisni sa ma nasal fis-saltna tiegħu tas-sema. Glorja lilu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-kelma tal-mulej. Ir-roddu ħajr lill-Alla, inqumu bil-wieqfa. Alla kien li ħabbeb il-ħolqien miegħu innifsu permezz ta' Kristu u fdalna l-ministeru ta' din il-ħbiberija. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa.
F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabola. Żewġ irġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu u Alla niżżik ħajr li m'iniex bħal bqija tal-bnedmin, ħalliela, inġusti, żienja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan. Jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas li xhur ta' kull ma ndaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wieqfa fil-bogħod anqas biss rid jerfa' għajnejh lejn is-sema, ma beda jħabbat fuq sidru jgħid u Alla ħenna għalija għax jien midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux li ieħor niżel id-dar iġġustifikat, għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Il-kelma tal-mulej. Aziz President tar-Reġjun, eżis sindki, persuni distinti, ħuti saċerdoti, intom il-koll li qegħdin hawn il-lejla biex niċċelebraw iwa jum il-mulej ma wkoll biex niċċelebraw jum Għawdex. Sigmund Bauman li huwa soċjologu kontemporanju jgħid xi ħaġa li meta taqraw tipprova tirrifletti fuqha tixxokkjak ftit. Jgħid li meta l-politika taħdem u tistinka l-ewwel qabel kollox għall-flus għall-ekonomija, meta l-politika ssir skjava tal-ekonomija, isek tfajt. Qatta il-Pope Ġomer Ħlanaċ. U min jiflaħ iħawwel. Min jiflaħ iħawwel. Meta il-politika tispiċċa għas-servizz tal-ekonomija. Meta il-politika tispiċċa tfittex biss il-ġid ekonomiku u mhux il-ġid tal-persuni. Tgħidu li l-ġid ekonomiku mhux il-ġid tal-persuni mhux dejjem. Mhux dejjem. Li jien nagħti ħafna flus f'idejn adolescenti huwa ġid ekonomiku imma mhix ġid tal-persuni. Li jien il-ġid ma jitqassamx kif għandu jitqassam u ġid ekonomiku imma mhux ġid komuni. U nistgħu nibqgħu sejrin. Għalfejn qegħdin hawn il-lejla, għalfejn ma niċċelebrawx jum Għawdex mod ieħor għax il-fidi hi importanti għall-politika. Ankun iktar preċiż, l-etika hi importanti għall-politika. L-ewwel li tiġi għall-etika u l-etika tfittex il-ġid komuni. Nagħmel lil ħaddieħor dak li nixtieq li ħaddieħor jagħmel lili, ma nagħmilx lil ħaddieħor dak li ma nixtieqx li ħaddieħor jagħmel lili. L-ewwel l-etika. U l-etika tiġi mill-fidi, jgħidulna ħafna filosofi fosthom filosofu kbir tal-morali tal-etika Kant, Immanuel Kant. Jgħidilna li l-etika tiġi mill-esseri, minn kif inhu l-bniedem, minn minhu l-bniedem. U aħna nafu minhu l-bniedem kif inhu l-bniedem jekk inqalbu l-iskrittura, jekk inħallu lil Alla jkellimna dwaru. Aħna ma nistgħux narfu biżejjed lilna nfusna. Maħniex f'sitwazzjoni ottimali, fl-aħjar post biex niġġudikaw lilna nfusna. Għaliex? Għax ħadd mhu aħjar minn ħadd kollha l-istess. Għandna bżonn ta' għajnejn li jħarsu lejna minn fuq u dawn huma l-għajnejn tal-fidi. Allura l-ewwel l-etika li tiġi mill-fidi. L-etika jiġifieri il-mod kif inġib ruħi, il-mod kif ngħix. L-ewwel qabel kollox. Imbagħad il-politika. L-etika ddawwar il-politika.
U mbagħad l-ekonomija. Jekk l-ekonomija tiġri għal rasa u l-etika u l-politika jispiċċaw għas-servizz tal-ekonomija se jkollna taħwida kbira. Forsi bħalma jista' jkun li għandna. Smajnih il-Vanġelu tal-lum, mod sempliċi u ċar. Il-Fariżew li nista' nkun jien, anzi huwa jien il-Fariżew jien Don Anton, jien. X'jekk ma nitlaqx li l-Fariżew huwa jien, il-Vanġelu tal-lum ma jgħidli xejn lili. Ma ngħidu iwa dak mhux jien, dak mhux l-oħrajn il-politiċi, le jien il-politiku, jien li nfittex il-flus ta' qabel kollox, jien li nissagrifika kollox għal ġid personali tiegħi, jien. Hekk il-Vanġelu jkellemni. Imma x'din hija r-realtà, din hija l-verità, għax aħna fil-ftejt li għandna jew fil-ħafna li għandna kollha kemm aħna faċli nfittxu l-ewwel lil nfusna kif jagħmel il-Fariżew. Tant illi dak meta jmur fit-tempju lanqas jitlob, il-Vanġelu jgħidilna lanqas jitlob imma x'jagħmel jaħseb bejnu u bejn ruħu. Jitlob lilu nnifsu, jirringrazzja lilu nnifsu fil-fatt lil Alla qatt ma jsemmih jibda nrodlok ħajr. Imbagħad għax jien minix żieni, għax jien minix inġust, għax jien minix korrott, minix ħallien. Għax jien ħallien, jien żieni, jien korrott. Jekk ma nitlaqx minn hawn, il-Vanġelu tal-lum ma jgħidli xejn. U dak li qegħdin ngħidu għal ħaddieħor, jekk ma ngħiduhx għalina wkoll, jibqa' dejjem għal ħaddieħor u ma nibdew minn imkien. Jien ma nibda minn imkien. Il-Vanġelu tal-lum isemmi 3 difetti li kellu l-pubblikan. Ħalliel. Jien minix ħalliel, minix inġust u minix żieni. It-3 dnubiet li hemm fil-qalb tiegħi, qegħdin hemm fil-qalb. Tiegħi. U tagħna lkoll rridu naċċettawha, nammettuha quddiem Alla. Hemm żiemel maħrub fil-qalb tagħna li jfittex il-flus li ilu nnifsu l-ewwel qabel kollox. L-inġustizzja x'inhi? L-inġustizzja hawnhekk f'dan il-każ il-Vanġelu rid ifisser meta jien nieħu l-premju flok ħaddieħor. Meta jien nidher wara li ħaddieħor ikun ħadem. Meta jien nieħu l-prosit wara li ħaddieħor ikun għamel is-sakrifiċċju. L-apparenza li nidher. U iż-żina. Meta jien il-persuni ta' madwari ma nfittixhomx biex inħobbhom u biex naqdihom le, imma biex ninqedgħu biex nisraqhom. Jien inħares lejn mara, inħares lejn raġel biex nisirqu. Jista' jkun li l-kuxjenza tagħna tibda bil-mod issir illupjata. Ma tibqax tħoss. F'dawn it-3 aspetti tal-ħajja u nibdew niġġustifikaw u iwa mhux kulħadd hekk u iwa jien x'għamil daqshekk u iwa. U minn hawn jibda jmur lura raħal, minn hawn jibda jmur lura pajjiż, minn hawn tibda tmur lura gżira. Jekk tonqos l-etika. Imma kif qegħdin ngħidu, l-etika hija frott tal-fidi. U l-Vanġelu tal-lum jgħidilna b'mod ċar u sabiħ immens. Għaliex? Il-pubblikan. Iwa jien il-pubblikan, jien il-Fariżew, u għax jien il-Fariżew jien il-pubblikan. U għax jien il-Fariżew u naċċetta li jien il-Fariżew irid imur quddiem Alla kif qiegħed nagħmel illum u ngħidlu Kyrie eleison. Ħenna li jagħmlu lej jien midneb. Ħenna li jagħmlu lej għax jien nara solt nara kif nagħmel biex nieħdu. Ħenna li jagħmlu lej għax jien nara kif nagħmel biex nieħu l-prosit minn flok ħaddieħor. Ħenna li jagħmlu lej għax jien żieni, jien qalbi żienja. Ħenna li jagħmlu lej. Kemm għandna bżonna l-fidi biex ikollna etika vera, biex nibdew niddiljaw fl-imkien ta' nies ta' veru. U allura jkollna politika serja li tħares il-ġid tal-persuni, il-ġid komuni. Jalla din tkun it-talba tagħna llejla għal-Għawdex tagħna, għal-Malta tagħna. Irid nibda jien imma li Mader Teresa darba kif tafu minn kemm il-darba smajtuha qalula inti minn għalik se tbiddel id-dinja għaw daqshekk nies kulħadd jirraġuna bil-maqlub tiegħek. Kif se tbiddel għad-dinja? Qaltilhom Mader Teresa, qaltilhom jekk ninbidel jien u tinbidel int, diġà jkunu nbidlu tnejn. Imma rrid nibda jien Don Anton jien.
Il-mulejja tina li l-lawdex tagħna nibdew nbidlu aħna fil-qalb tagħna. Ma nistennewx il-ħadd ieħor. Għax jien inkun insuq il-karozza u ngergara l-karozzi l-oħra u jien inkun fil-karozza. Għax jien nagħti d-dar tiegħi biex tinbena flettijiet u ngerger li għawdex sar kollu krejnijiet. Jien. Ma tiegħi niġġustifikah, ta' ħadd ieħor le. Fariżew u mhux pubblikan. Jew nistqarru flimkien il-fidi tagħna, jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U fulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem, salbu ħalina, bata taħt Ponzu Pilatu, mitu difnu. Fit-tielet jum qam mill-imwiet skont il-kotba mqazza u tela s-sema, qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar mawdija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' smin li ġej. Amen. U Jeżis fi spiritu ta' umiltà bħal pubblikan tal-Vanġelu fit-tempju ta' Alla ejjew nersqu lejn missierna u nitolbuh iħenna lina u jsalvana fil-waqt li ngħidulu mulej ħenna l-poplu tiegħek. Mulej, ħenna l-poplu tiegħek. Għas-saċerdoti biex juru ħniena u modrija moħutom li jiġu jitolbu maħfra fis-sagrament tal-qrar. Nitolbu. Mulej, ħenn għall-poplu tiegħek. Għall-bnedmin kollha biex fil-waqt li jimpenjaw ruħhom ħalli jtejbu il-qagħda tagħhom fid-dinja jiftakru li mingħajrek l-isforzi tagħhom ma jwaslu mkien, nitolbu. Mulej ħen għal poplu tiegħek. Għal dawk li jistħu jew jibżgħu jersqu lejn is-sagramenti biex isibu min jgħinhom jiskopru ħniena tiegħek f'ħajjithom, nitolbu. Mulej ħen għal poplu tiegħek. Għalina biex inwarbu minna kull gburija u ma nibbażawx il-fidi tagħna fuq l-osservanza tal-liġijiet u drawwiet, nitolbu. Mulej ħen għal poplu tiegħek. U Alla, int ma tagħmilx preferenzi bejn il-bnedmin u tagħtina ċ-ċertezza li t-talba tagħna meta aħna umli tasal għandek ħares lejna li nġbarna bħal pubblikan niedem u għatina li nħossu l-ħlewwa tal-ħnina tiegħek biex insibu s-salvazzjoni f'ismek bi Kristu Sidna. Amen. Mal-ħobbs li nbit u t-talbum li tagħna ser nofru r-rieda tagħna li naqdu dejjem il-qalb lil mulej. Waqt li nibqgħu bil-wieqfa għall-offerti insieħbu din l-offerta tagħna permezz tal-kant.
Nitolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ħares mulej lejn din l-offerta li qed nagħmlu lil-kobor tiegħek biex is-servizz tagħna jkun tal-akbar glorja għalik bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xiraq tas-sew mulej tajjeb u taġit għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għax jent fil-ħnina tiegħek hekk ħabbejt id-dinja li battilna lil ibnek il-waħdini biex jifdina u ridtu jsir bniedem bħalna f'kollox minn barra dnub biex hekk tħobb fina dak li ħabbejt fih. Bl-ubbidjenza tiegħu ksibna mill-ġdid id-doni li konna tlifna bid-diżubbidjenza tagħna. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Sanctus, Sanctus. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħajl ħobs ratti l-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu
nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon 14, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek benifatturi ta' din il-Knisja Katedrali Tarċisju u Marija Portelli li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamili kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenn għalina wkoll itolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' Santurs la Verġni u Martru mal-qaddisin kollha li qiegħu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel illi magħhom infaħruk insebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikulli tritint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina, iddaħħalniex f'tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi li xulxin. Miserere nobis, Kyrie eleison, ħenna lina, tfisser ħenna lija, it-talba li jagħmel il-pubblikan fil-Vanġelu tal-lum. Jekk irid inbiddel lill-Għawdex l-ewwel irid ninbidel jien. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu, li jerfa' fuq il-ħtija tiegħi. Ħen jien aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Istejt kelma waħda, ruħi tkun infejn. Ġesu innifsu iċċekken u baqa' magħna fl-Ewkaristija sabiex ikun qrib tagħna. Nersqu għalhekk bil-fidi u fl-umiltà sabiex nirċievu lil Ġesu fl-Ewkaristija. Waqt it-qarbin flimkien inkantaw.
Waqt li rroddu ħajr flimkien lil mulej, illum għalina l-awċin moment tant importanti jum għawdex. Nistedinkom tqumu bil-wieqfa u nroddu ħajr flimkien lill-Alla permezz tal-kant tal-innu nazzjonali tagħna. Nitolbuk mulej li s-sagramenti tiegħek jagħtuna l-grazzja li fihom jinsabu biex il-qudiem niksbu fis-sewwa dak li issa qegħdin nagħmlu taħt xbijat bi Kristu Sidna. Amen. Għonet nirringrazzjak Eċċellenza li qsant manna dil-Ewkaristija f'jum tant importanti għalina l-Awċin, grazzi lill-President tar-Reġjun Tawdex, lilkom sindki, membri distinti u poplu Talla għal din it-talba li jiċċelebrajna flimkien. Infakkar illi nhar il-Sibt li ġej l-ewwel ta' Novembru niċċelebraw is-solennità tal-Qaddisin kollha u l-75 anniversarju mill-proklamazzjoni tad-Doma tal-Assunta. Hawnhekk fil-Katedrali konna qdisa fis-6:30 ta' filgħodu, fis-7:30 u qdisa pontifikali mill-Isqof Tawdex fis-6:30 ta' wara nofsinhar. Din l-okkażjoni ser issir għal darb'oħra l-mixela tal-Qaddisin fil-pjazza tal-Katedral tibda mis-6 ta' filgħaxija sal-11 ta' bil-lejl f'kollaborazzjoni mad-Direttorat tal-Kultura fih dan il-Ministeru għal Għawdex u l-ippjanar. Wara l-quddisa ta' 6:30 nhar is-Sibt ikollna mument ta' talb għal paċi madwar din il-mixela. Infakkar li mbagħad nhar il-Ħadd li ġej 2 ta' Novembru niċċelebraw it-tifkira solenni tal-erwieħ mejtin kollha. Il-quddisa hawnhekk fil-Katedral ikun bħal nhar ta' Ħadd. Il-mulej magħkom, ibarikkom u jħariskom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla.